Zgur li ħatma juhu pjaċiri daħħaridu fil-buttar għal-sit jow fil-handbag sabiex joħroċ il-mobile jow il-kartiera u jinduna li din ma diċemma li tkun l-insterqet. Kien il-lum għal-ħabta s-sija u kwarta waran sinar meta zawġ zazah rumeni t-wakfu mil-pulizija sabiex jissir t ċija fuqo wara li l-istess pulizija kienu il josservaw il-passi taħħom il viċin Il-pulizija sabulom ammont gbir ta' flus kifu kol numru ta' telefons ċellurari li allegatament kienu misruqa wara li l-pulizija rat li għanda bizzejet provi id-deċidiet li tarresta li l-dawn iż-żewġ Zazax li deru jippruvaw jikkomunikaw ma' xulxin. Wieħed mir-Rumeni instema' jgħid li ma ħazin, ħażin, iżda sieħbu der jipprova jsiktu. Fuq il-post inġabru wkoll numru ta' persuni buħut minnhom jispjegawna li kienu ilhom hintwil twil josservaw lil dawn iż-żewġ Zazax jaġi xub mod Persuna li tkellmet maħna għaltinna kif rat l-dawn l-irġiel jisir u mara ftit metri bis bot minn fejn ġew arrestati. Ek kif wieħed mill-irġiel u alla biex suppost jaqfel l lazz fil-waqt li sieħbu, der jisir il al kartira mill handbag L-operazzjoni tal-Pulizija kienet immexxija mis-Surġent Glen Karabot fil-waqt l-Ispettur Kajli Borċ għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha.